Aħna maħniex xi sinjuri, m'għandniex l-eluf biex nixtru cabin crews, naqilgħuha u nikluha kif se ngħixu. Kien dawn wieħed mill-ħafna kummenti tas-sajjieda li se jkunu qed jitilfu l-ħobża ta' kuljum u m'jkollhomx biex imantnu lill-familja jekk il-Gvern ta' Roberta Bela jagħżel li jibqa' dej romblu minn fuqhom u ssir il-marina fil-bajja pittoreska ta' Marsiskala. Is-sajjieda saħħu li huma diġà għandhom ftit postijiet fejn jistgħu max-xatt u jniżlu d-dajjes biex joħorġu l-barra. U ma saħħu li anke jekk tingħata biżbiċċar żgħira, il-baħar tal-madwar se jitħammeġ u ma jkunx tajjeb biex jistgħu fih. Net News kellem ma' wieħed mis-sajjieda Jason Genovese li spjega uħut mill-problemi li se jgħaddu minnhom flimkien mat-telf tal-impjieg tagħhom. Bil-marina prattikament qed jgħidilna żarmaw u taħdmux iktar. Jekk tiġi biex mur fuq il-baħar. Titersaq bl-affarijiet tabbi l-affarijiet l-affarijiet tal-ik il-diesel, il-ma, il-kap t-dajem t-tabbi l-affarijiet il-ġodda, bil-marina fej, kif tista tabbjom daw l-affarijiet fej, taqt ġorom fuq il-punton, iktar t-batijiet. Minnaħa taħħa, il-resident ta' Skalina, Jacqueline Rotin, saqsijiet xiġri jekk Malta ma tkunx tista' timporta l-ikel u jkollha serraħ biss fuq dak lokali. Int ma tistax taqbad riżors komuni tieħdu mingħand il-poplu u bażikament tagħtih lill-ftit. I mean, illum semmejna wkoll din il-biċċa xogħol tal-food security. Ma jistax ikun li kull mod li għandna li bih aħna nassiguraw l-ikel għall-poplu Malti fosthom għandna s-sajd il-bied. Qegħdin b'xi mod jew ieħor laqas neħdu ħsiebhom minn flok nagħtuhom id-daqqa tas-sikkina. Preżenti għall-attività kien hemm il-kandidat għall-elezzjoni ġenerali u minority leader fil-Kunsill Lokali ta' Marsiskala, John Baptist Camilleri, li saħaq li dak li jkun irrovinat ma terġax iġġibu lura. Minnaħa tagħhom ir-rappreżentanti tal-għaqda mhux governattiva, Graffitti, naqdu fl-appell biex il-proġett ikun irtirat kompletament u kollox jieqaf hemm.